Grupp ta' immigranti daħlu f'pajjiżna l-ħabta ta' satejn neqsin kwart tal-ħamis matul il-jum dan e kif l-erba' huma ġew interċettati minn dajsa tal-forzi armati. Għal darba oħra l-armata kienet providenzjali sabiex issalva il-ħajjiet ta' dawn l-immigranti. Għal-ħabta ta' satejn neqsin kwart ta' wara nofsinhar daħlet f'xatt it-tiben il-Patrol Boat P-52 tal-Forzi Armati ta' Malta. Fejn abbord kien hemm 128 immigrant. Dawn l-immigranti huma kollha irġiel u l-maġġoranza tagħhom ġejjin mill-Gambja, Senegal u l-Mali. Wieħed biss minnhom kellu bżonn ta' assistenza medika. Il-ħidma ta' salvataġġ ħadet kważi 24 siegħa minn meta d-dajsa kienet interċettata mis-suldati Maltin għall-ewwel darba u l-ħidma biex l-immigranti nġibu f'pajjiżna ħadet aktar ħin milli mistenni minħabba r-riħ qawwi l barra mill-kosta ta' Malta. Fil-fatt matul il-jum tal-erba l-armata Maltija minnu fih battet il-Patrol Boat P-61 fuq il-post iżda minħabba l-kondizzjonijiet ta' temp gravi li kien hemm bir-riħ jilħaq forza 8 bdiet tagħmel kuntatt ma' dajjes li setgħu kienu aktar viċin. Wara li l-Gvern Malti għamel kuntatt ma' dak Amerikan, il-USS San Antonio marret fuq il-post u ġabret lill-immigranti abbord li kienu qegħdin jissugraw ħajjithom bejn sema u ilma f'baħar imqalleb. Il-USS San Antonio qabbal lill-immigranti u wassalhom sa 12 mil il barra mill-kosta ta' Malta, fejn minn hemmhekk huma ġew trasferiti għal fuq il-P-52 tal-Armata Maltija biex jibdew il-vjaġġ tagħhom lejn xatt it-Tiben. Dan hekk kif pajjiżna kien l-aktar port viċin qrib kif tistipula l-liġi internazzjonali. Intant il-Prim Ministru Joseph Muscat kellem dwar dan il-każ waqt iż-żjara tiegħu f'Iżrael. Huwa qal li l-gvern fil-waqt li ser jibqa' jagħmel minn kollox biex isalva l-ħajja tal-immigranti wissa li huwa jeskludi xejn u jistenna li l-Unjoni Ewropea tgħaddi għal azzjoni dwar soluzzjoni fuq l-immigrazzjoni. Intant tal-wasla ta' dawn l-immigranti f'xatt it-tiben kien hemm preżenza qawwija ta' medja kemm Maltija kif ukoll internazzjonali fosthom Sky News u Rai News.